Għalkemm qed joħorġu applikazzjonijiet tal-bdiewa u r-raħħala biex isiru proġetti finanzjati minn fondi Ewropej, fil-maġġoranza tagħhom dawn il-flus qed jittieħdu mill-aġenziji governattivi. Hekk qed jiġri b'waħda mill-ewwel sejħiet tal-applikazzjonijiet mill-fondi Ewropej fejn il-Gvern ħareġ sejħa l-proġetti b'nefqa totali ta' 13 miljun euro. Iżda applika huwa stess permezz tal-aġenziji tiegħu li se jkunu qed jibbenefikaw bi proġetti li għandhom valur ta' aktar minn 10 miljuni. Dan qaluh il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus u x-Shadow Minister għall-Agrikoltura Tony Bezzina wara li ġew kuntattjati minn numru ta' bdiewa u raħħala li għalkemm kellhom proġetti tajbin li ġabu l-punti kollha skont l-applikazzjonijiet maħruġa ġew informati li l-proġetti tagħhom mhux se jiġu finanzjati. Jidher li l-fondi disponibbli ttieħdu minn aġenziji tal-Gvern li resqu proġetti kbar u ħadu l-maġġoranza tal-flus allokati. Il-Partit Nazzjonalista qal li inutli nattendu l-protesti tal-bdiewa u nweduhom li se nagħtu każhom biex wara ftit xhur tħallew mingħajr l-appoġġ li tant għandhom bżonn.